Fuq il-Bejt tal-Valletta Design Cluster infetaħ ġnien ġdid. Il-Valletta Design Cluster huwa spazju għall-artisti li infetaħ milux wara restar f'dik li kienet il-biċċerija l-antika. Dan il-ġnien se jintroduċi pulmun aħdar ġdid f'parti tal-Belt fil-waqt li jipprovdi spazju pubbliku ġdid aċċessibbli liberalment għar-residenti u l-viżitaturi kollha. Il-ġnien ta' fuq il-bejt huwa kompletament aċċessibbli permezz ta' lift. Waqt l-inawgurazzjoni ta' dan il-ġnien, il-Perit li ħadem fuq dan il-proġett spjega l-ħidma li saret anke fuq l-għeruq tal-pjanti peress li l-ġnien huwa fuq bejt. L-għeruq bħalma nafu ktar ma jikbru l-pjanti jippenetraw, ovvjament aħna inutli jkollna ġnien fuq il-bejt jekk imbagħad issir ħsara l-waterproofing u jidħal l-ilma allura f'daw il-tip ta' proġetti jkun hemm l-anti-root waterproofing. Fil-każ ta' dal-proġett għamilna mor noltra x'għamilna wkoll root barrier addizzjonali biex inkunu moħħna 200% ċerti li mhix ħassirx ħsara. Intqal kif is-sistema tal-irrigazzjoni ta' dan il-ġnien hija 100% favur l-ambjent permezz ta' safi jżomm l-ilma tax-xita sabiex dan jerġa' jintuża. Iċ-ċermen għall-Aġenzija Kultura għall-Belt Valletta Jason Mikallef stqar li din il-binja se sservi bħala inkubatura l-arti fejn in-nies jiltaqgħu u jiġu xprunati l-idejat. Dan huwa l-idea li inti turbanizza ġifieri l-żoni urbani fejn jaqogħdu l-qofol tan-nies f'dak każ il-qofol tal-Beltin, il-komunità Beltija. Il-Belt minna nifisha diġi m'għandix ġonna. Allura daw l-idejat li inti minn spazju fuq il-bejt toħloq ġnien urban, spazju aħdar, hija naħseb importanti ħafna u hija kruċjali fi żminijietna. Il-Ministru għall-Kultura u l-Arti José Herrera qal li rridu nkomplu nsaħħu l-kunċett ta' spazju urbanizzat aħdar u tħabbar li mill-ġimgħa 7 ta' Mejju se jibda l-Valletta Green Festival. Il-festival ta' din is-sena se jkun qed isir madwar il-Belt minn bib il-Belt sa Pjazza San George u l-infjorata ta' din is-sena ġiet iddiżinjata mill-artist lokali Zach Ritchie.